Numru ta' pulizija mistennija jiġu investigati b'konnessjoni ma' abbuż fis-sigħat ta' xogħol. Din l-aħbar ġiet żvelata mit-Times u konfermata anki permezz ta' stqarrija mill-Korp tal-Pulizija. Kollox jindika li dan l-abbuż ilu għaddej ix-xhur u li kollox inkixef wara li tkellem whistleblower u kixef ħlasijiet ta' overtime għal xogħol li qatt ma sar. Meta il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri kien mistoqsi dwar dan ir-racket u wassaħaq illi ma jafx kemm hemm uffiċjali involuti. An indication of the number of officers that are involved? M'għandix dak in-numru għaliex huma l-pulizija li din jinvestigaw u mbagħad dak in-numru joħroġ meta l-investigazzjonijiet tkunu konklużi. We don't know how many people are involved or which sections they came from. Anke l-istqarrija tal-Korp tal-Pulizija tikkonferma li huma mill-Pulizija dawk li qed jiġu investigati mit-taqsima ta' traffiku. Mistoqsi wkoll dwar x'azzjoni se tittieħed fil-konfront ta' dawn l-uffiċjali tal-Pulizija u naqas milli wieġeb. Sija li jiġu investigati jinsabu ħatja tal-li abbużaw mill-overtime ħaj jitneħħu mill-korp. Dik hija deċiżjoni tal-Korp. Intant saqsejna lill-Ministru x'miżuri qed jittieħdu biex is-sitwazzjoni fil-Korp tal-Pulizija titjieb meta diġà hemm nuqqas ta' riżorsi umani. Dwar dan huwa naqas milli wieġeb u jgħidilna kif se jsolvi din il-problema. Wara din l-aħbar is-sitwazzjoni preżenti fil-korp kompli tigrava kif pulizija oħra se jkollhom jieħdu post dawk li allegatament abbużaw mis-sigħat tagħhom fuq ix-xogħol. Il-pulizija min-naħa tagħha qalet li se tieħu l-passi kollha meħtieġa fil-konfront ta' dawn l-uffiċjali wara ġimgħat ta' investigazzjonijiet fuq dan il-każ. Mhux esklus li xi pulizija jitresqu l-qorti. Il-korp tal-pulizija preżentament għaddej minn taqlib kif sa issa għadu immexxi minn aġent kummissarju wara ir-reżenja ta' Lawrence Cutajar.